Il-qorti ordnat li l-Malta Union of Midwives and Nurses l-MUMN sabiex tissospendi minnu fih provizorjament l-azzjonijiet industrijali li ordnat li l-infermiera u li l-qwiebel li operaw fis-servizz tas-saħħa pubblika. Il-qorti preseduta mill-imħallef Inspiteri Bailey ħadet din id-deċiżjoni wara li l-Ministeru għas-Saħħa permezz tas-Segretarju Permanenti Joseph Ketkuti issottometta mandat ta' inibizzjoni fil-konfront tal-istess Union. L-azzjonijiet maħruġa mill-MUMN daħlu fis-seħħ it-tnejn li għadda u kienu mifruxa madwar l-Isptar Mater Dei, l-Isptar Monte Carmeli, ir-residenza ta' San Vincenz de Paul, l-Isptar ta' Riabilitazzjoni Caring Rec, l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u ċ-ċentri tas-saħħa madwar Malta u Għawdex. Il-membri tal-MUMN ġew ordnati rrifjutaw pazjenti ġodda u trasferimenti ta' pazjenti minn sala l-oħra għajra xi eċċezzjonijiet. Fiċ-ċentri tas-saħħa il-membri tal-MUMN ġew ordnati jillimitaw it-teħid tad-demm u s-servizz tal-infaxxar tal-ġrieħi. Daw l-azzjonijiet daħlu fis-seħħ b'reazzjoni għat-talbiet li qed tagħmel l-MUMN b'rabta mal-ftehim kollettiv li jmissu li jidħol fis-seħħ 18-il xahar ieħor. Il-Ministeru għas-Saħħa sottometta l-mandat ta' inibizzjoni fid-dawl ta' l-isporporzjonalità tal-azzjonijiet tan-nuqqas tal-leġittimità tagħhom u fuq kollox biex il-pazjenti jitħarsu mill-riperkussjonijiet ta' dawn l-azzjonijiet.